Għandi battikata, x'isdixxi freezer u li għandi ma biex bżejjed. Spiċċat ċajta nazzjonali għalkemm fil-verità l-idea li nibdew nifriżaw l-iskart organiku tfisser il-falliment ta' sistema sħiħa. Parir żgħir għal min għandu din il-problema li hija vera li fis-sajf jista' jkollok intejjen. L-iskart organiku l-borża meta timtela tista' tpoġġiha ġew il-friża u mbagħad toħroġha inti meta tiġi l-ġabra u hemmhekk il-problema tagħha solvejta u lilna ma toħloq ilna l-ebda problema. Matul din il-ġimgħa diversi persuni li tkellmu ma' Net News esprimew ir-rabja tagħhom għal fatt li l-gvern ħalla pajjiż sħiħ fi kriżi tal-iskart bl-unika soluzzjoni offruta minnu tkun li npoġġu l-borża tal-iskart organiku fil-freezer. Il-problema tal-iskart qed ħalli impatt negattiv fuq pajjiżna u l-idea li nifriżaw l-iskart organiku qed tkun infissra bħala proposta redikola. Biex tagħmel żiber ġo freezer tkun vera xi ħaġa redikola. Mhux prattika. U hemm noqqas teġġera involut fiha. Out of question. Aħna mal-min, tressax. Zibel mal-ikel. Il-ħajġin l-indafa għandha tibqaw fil-refrigerator u fil-freezer. Ma nix nitfawla imbarazz hemm ġew. Dik qiegħda għal biex tiżomm l-aħmijiet u affarijiet oħra bħal dawn. Ngħidu li nifriżaħ. U da wasal ħin li nħorġu barra. Mela da sakemm jiġbruh se jittowja, se joħroġ il-meraq tiegħu bil-dik organiku se jmur fi triq, iktar dubbien, iktar intejjen. Jien personalment ma naqbilx magħhom minn ħareġ biha di naħseb għall-ħmerija kbira. Jista' jkun taħdem f'pajjiżi oħra fejn il-klima mhux daqshekk kifra fis-sajf, però Malta hawn kondizzjonijiet klimatiċi differenti. In-nies jitkellmu ma' dan l-istazzjon qalu li l-problema tal-iskart f'pajjiżna hija kbira immens fil-waqt li appellaw sabiex l-iskart jinġabar aktar frekwenti, xi ħaġa li diġà kienet issir fil-passat. Inti taħseb li l-iskart laħaq livell inkontrollabbli f'pajjiżna? Definitely u żgur mela. Meta tara l-ammont ta' boros fit-toroq miġburin u ma jinġabar f'ċertu ħin jagħmel sija twal. Taħseb li l-problema tal-iskart hija kbira f'pajjiżna? Ħafna kbira, ħafna. Il-kussjoni saret, aħna l-awren niftakar kienu jiġu tal-iskebel għal-borza s-sewda. Anka l-ħadd. 7 days a week kienu jiġu. Giulia Falzon għal Net News.